Kalleja, skużawni. Naħseb fik u f'sentenzi sħasser nistasik għal-bil-lejl noħlomnik u fost it-tew din insemmik bil-motet ħallini titbiet kuljum fik texurini u għajt li fija xentru senilu bħal ta' żmien konna xfutur der għallina tnej kont mill-maħjir f'għajnejk jiġbid bidejk li l-lum spiċċa fix-xejn. Kont bħal fjur kollu ġbir biss imħabbek bilt u dejt it-tbir l-ebda każ tal-rispett u ma moħit u ref suspett bil-kem trid kellimni għaliex damina tikilni u tmerini din qalbi mhix tal-azzar serilu bħal ta' żmien konna flimkien x'futur der għalina tnejn kont mill-maħjir f'għajnejk jiġbid bidejk li llum spiċċa fix-xejn. Ejt kif tfisser lejna li ma tintemat dit bħallum sena u l-lejna spiċċat serilu bħal ta' żmien konna flimkien x'futur der għalina tnejn kont mill-maħjir f'għajnejk jiġbid bidejk li llum spiċċa fix-xejn serilu bħal ta' żmien konna flimkien x'futur der għalina tnejn kont mill-maħjir f'għajnejk jiġbid bidejk li llum spiċċa fix-xejn. U proset emmek senilu bħal da żmien konna probabilment qed nippreżentaw The Entertainers dak kien Sebastian Kalleja. Issa tajjeb u ġvera. Il-maestro Gustaħ joħroġ mill-ewwel ġdum, mill-ewwel joħroġ il-maestro. Kif għana Sebastian kollha sew? Grazzi ħafna tal-qajt l-istadina tagħna, dejjem onorati meta tkun magħna inti waqt il-programm tagħna vuċi mill-isba ta' Sebastian. Sebastian ukoll għaddej b'ħafna studju wkoll naħseb hux vera. Iva l-ġimgħa dieħla għandi l-aħħar eżamijiet. L-aħħar eżamijiet issa l-aħħar. Tieni sena. U mużika wkoll hux vera, inti ma tiqafx, ma tiqafx bil-mużika. U wasal ukoll l-ewwel qed nixtieq infakkar li bħallum ġimgħa m'għandniex il-programm minħabba li jkun hemm il-finali tal-Eurovision Song Contest. Ovvjament aħna nisperaw li jkun hemm l-ambaxxatriċi Maltija Claudia Faniello li wkoll kienet waħda mill-mistednin li kellna waqt il-programm tagħna. Ovvjament vera nisperaw li tkun hemmhekk qed tagħti prestazzjoni verament tajba sissa u anke qed ikollha ħafna feedbacks tajbin, reviews tajbin ukoll anke dwar il-prestazzjoni tagħha. Sebastian qed isegwi xi ħaġa inti naf li inti Eurovision fan inti, jux vera. Għajdinna hekk, x'inti tistenna hekk. Hemm xi song li għoġbitek? Hemm song imma xorta ta' Malta għandha dik Xorta ta' Malta, ovvjament ta' Malta hija ta' Malta. Imma limi s-song l-oħra li għoġbitek? Hemm xi song oħra, jien pereżempju tat-Taljani jogħġbitna ħafna. Tat-Taljani. Tat-Taljani. Kulħadd qed isemmi lilha, issa naraw. Ix-xadina għamlet hit. Grazzi.